Dik li kellha tkun vaganza sabiħa inbidlet f'esperjenza kera għal koppja Maltija li kienet abbord il-cruise liner MV Westerdam tal-linja Holland America. Dan hekk kif il-vapur ġie mċaħħad milli jidħol fatt ta' portijiet differenti wara li kien hemm biża' li fuqu kien hemm każ ta' persuna infettata bil-coronavirus. Fost il-pajjiżi li rifjutaw il-vapur kien hemm it-Tajlandja, il-Ġappun, it-Taiwan, il-Gwam u l-Filippini. Abbord il-vapur lussus kien hemm 1455 passiġġier. Il-cruise liner li telaq minn port f'Hong Kong fl-ewwel ta' frar daħal f'port fil-Kambodja l-ħamis u dawk abbord mistennija li jibdew il-vjaġġ lura lejn pajjiżhom mill-ġimgħa. Intant il-vjaġġ li jmiss tal-Westerdam li kien skedat għas-Sibt issa ġie kkanċellat. Net News prova jkellem lill-awtoritajiet lokali kemm dwar il-koppja abbord dan il-vapur kif ukoll dwar il-prekawzjonijiet li qed jieħu pajjiżna hekk kif il-COVID-19 qed ikompli jinfirex u jħalli aktar vittmi. Mistoqsijiet mibgħuta lill-awtoritajiet kompetenti inkluż il-Ministeru sa issa baqgħu mhux imwieġba.